marretna flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tamarin mulej, hemm jintejx Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Viktorja u Joseph Tewma. Illum eżies il-Knisja tagħmel il-festa ta' żewġ apostli, l-Apostlu San Filippu u San Ġagbu. Filippu hekk il-mulej jistaqsih, mulej jurina l-Missier. Ħadd kondejn anke il-kelma tagħna, it-talba tagħna, mulej għamel li aħna narfu il-preżenza tiegħek, l-imħabba tal-Missier. U għalhekk fiduċjużi f'imħabbtu fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs. Int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti timlina bil-ferħ f'din il-festa li namlu ta' kull sena fġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġagbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissieħbu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmin tiegħu mill-imwiet biex ikun jisħoqilna naraw wiċċ imbiċċ għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelju li ħabbartilkom li intom ilqajtu u li fih qiegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati bil-kelma li jien ħabbartilkom, jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tgħallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba fid-dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura. U der lil Kefa, imbagħad l-12. Der imbagħad lill-aktar minn 500 aħwa dixxiepli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum u xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġagbu u wara lill-Apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd, qiesni twelidt barra iż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja.
Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla, emil deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Alleluja, alleluja, alleluja. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jixteret kliemhom. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid, jienu it-triq u s-sewwa u l-ħajja. Filippu, min ra li ra lill-missieri ukoll. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas: Jiena huwa t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux bija. Kieku tarfu lili, kontu tarfu wkoll il-Missier. Min issa il-qudiem tarfuh u rajtuh. Allu Filippu, mulej, urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: ili daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnejx. Min ra lili ra lill-Missieri ukoll. Kif tasal int li tgħid urini l-Missier? Ma temmenx li jiena fil-Missier u l-Missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn rajja, iżda il-Missier li jammar fija qiegħed iwettaq il-għemil. Emnuni, jiena fil-Missier u l-Missier fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnu minħabba fl-Emejjel stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija ukoll qed jagħmel l-opri li qed nagħmel jien u akbar minnu ma qed jagħmel, għax jiena sejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-Missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Mulej, urina il-Missier u jkun biżżejjed għalina. Din kienet ix-xewqa ta' Filippu, din hija t-talba ta' Filippu u hija wkoll it-talba tiegħi u tiegħek dal-ħodu. U forsi tistħoq ukoll din iċ-ċanfira pulita ħelwa li Ġesu jagħti lil Filippu. Ilni daqshekk magħkom u għadkom ma raftunix, għadek ma raftnix. Għax waqt li Filippu qiegħed jitkellem minn urin il-Missier ħa narah b'għajnejja, irrid id-deriet. Għal Ġesu il-kelma tara ifisser tagħmel esperjenza minn dik ir-relazzjoni li hemm relazzjoni ta' mħabba bejn Alla l-Missier u l-Ibnu Ġesu. U għalhekk Ġesu hawnhekk jitkellem ma tafx li min jara lili jara lill-Missier u min jara lill-Missier jara lili, min jidħol f'relazzjoni intima ma' Alla jara lil Alla, iħoss il-preżenza ta' Alla f'ħajtu. Jista' jkun iva. Jieni daqshekk niġi l-Knisja, immur daqshekk il-Knisja u għadni ma fimtx, għadni ma tħallx biżżejjed fil-font fil-qalb ta' Alla. Ejjew nitolbu l-mulej
biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu ikompli saħħaħ fina din ir-relazzjoni tagħna mal-imħabba ma' Alla nnifsu. Nersqu quddiem Alla l-Missier b'dawn it-talbit tagħna u fiduċjużi li kull ma nitolbu f'isem Ibnu Ġesu huwa jibgħatulna. Għall-Knisja li tinsab imxerda f'art imqazza biex fid-diversità tar-riti tkun ukoll sinjal ta' għaqda u imħabba nitolbu. Nitolbu għal paċi fil-belt ta' Ġerusalemm li tagħha San Ġagbu kien l-ewwel isqof biex titnissa l-kelma ta' fiduċja bejn l-Iżraeljani u l-Palestinjani mibnija fuq id-dialogu u r-rispett lejn xulxin. Nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja u l-waqfien mill-gwerer. Nitolbu. Għalina l-koll biex bħalma għamel San Filippu li ressaq lil Bartilmew lejn Ġesu, aħna wkoll naħdmu biex oħrajn jiltaqgħu ma' Kristu mal-Evanġelju tiegħu. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż nitolbuk mulej għall-familji tagħna. Qaddishom bil-preżenza tiegħek. Għamel l-imħabba ta' bejniethom tkun mibnija frott l-imħabba tiegħek. Għati l-għajnuna lill-morda, il-daw kollha li jduru bijom. Partikolarment hekk nixtieq li dalgħodu niftakru f'żewġ trabi li f'dawn il-ġranet sejjer isir intervent importanti fuqhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla, aħna nagħtu ġieħ illum lill-Apostli Filippu u Ġagbu nitolbuk li bħalhom aħna wkoll nissieħbu ma' ibnek fil-misteru tal-passjoni u l-mewt tiegħu ħalli jkollna il-glorja tal-qawmien. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apostli San Filippu u San Ġagbu. Għamel li r-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem, ma tħallejx weħed għall-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha
permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li jint qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċi, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistannewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, għalli xoġubok til-qana un qoddimek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna namlu liben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom
għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu jħaristi. La بالفرح cantam an يترد الخير نالو للملئ هنرسو قديمو بالفرح تم أفعالنا هنانو أن يجديد للسيد السماء والأرض لله بالفرح cantam أن يترد الخير نحن للملئ يفرغوا المنتاني يفرغوا الشجر كلها يفرغوا الأرض والسماء بالكبر الملئ لله بالفرح cantam أن يترد الخير نحن للملئ يسبحوا للاسم لا سفر تالري للاسم يسبحوا الكويكب والفيوري تالميدين لله بالفرح cantam أن يترد الخير نحن للملئ حنانو فوق الأربع يسبح الأواتيوم حنفروا الكبر تالا ملكا تاليمين لله بالفرح cantam أن يترد الخير نحن للملئ Nitolbu bid-doni qaddisa li jirċivejna, saffi mulej li l-għajnejn ta' ruħna biex mal-apostli San Filippu u San Ġagbu aħna naraw lilek fibnek u jkollna il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Jew hekk ngħidu tliet avamarijiet għal dawk il-persuni li f'dawn il-ġranet sejrin kollhom xi intervent fl-isptarijiet tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Infakkarkom li propju għada l-erba nibdew l-erbat ta' tħejja għal festa tal-Assunta, id-dedikat dan is-santwarju lila. L-erbat huma 15 l-erba li jwasluna għal velja propju ta' Santa Marija. L-erbat dan is-santwarju u l-programm tistgħu tieħdu anke il-programm qiegħed in-naħa t'isfel tal-Knisja u ħanaqrawlkom. Kull nhar terba għalhekk issa is-santwarju jibda jiftaħ fil-4:30 ta' filgħodu u filgħodu il-quddies ikun hekk. Fil-5, fis-6, fis-7, fit-8:30 u fid-9:15. Il-quddies fil-għaxija imbagħad ikun fil-5, fis-6:30 u fit-8. Bejn il-11 ta' filgħodu u il-5 ta' filgħaxija fil-kappella tinżamm l-adorazzjoni fis-skiet tal-Ewkaristija. U għalhekk inħeġġiġkom biex issibu mument u tiġu tadoraw l-Ewkaristija friġlejn il-Madonna ta' Pinu. Mbagħad fil-10:45 ikun hawn il-barka sagramentali u fil-10 is-santwarju jagħlaq il-bibien tiegħu. Inħeġġiġkom biex nagħmlu flimkien din il-mixja. Jew nilqgħu l-appell li jagħmlilna l-Papa Franġisku biex inkunu nies li kapaċi nevanġelizzaw. Il-Verġni Marija hekk temm u fuq dan li ħan irriflettu matul dawn l-erbat. Il-Papa Franġisku hawnhekk f'dan is-santwarju temm il-messaġġ tiegħu b'dawn il-kelmiet. Il-Verġni Marija imbierka tigwidakom u isseħibkom fl-evanġelizzazzjoni. Ejjew insibu momenti fejn aħna niġu evanġelizzati, nirċievu il-kelma ta' Ġesu biex imbagħad inkunu nistgħu inwassluha lill-oħrajn. Dan hu din hija eżies il-missjoni tagħna, din hija il-missjoni li magħha żgur Marija se tkun magħna biex tenna inwettquha. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kemm jidoħlejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġir. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, jintlom ta' min ħalqek bik mimli